Id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo uża l-programm Xarabank fuq il-PBS biex fid-dawl tal-vot ta' sfiduċja fil-Gvern jipprova jikkonvinċi lil Franco De Bono ibiddel femtu dwar Laurence Gonzi. Spikka l-aġir persistenti ta' Edwin Vassallo li għal darba war l-oħra beda jaqbad idejn Franco De Bono u jappellalu biex imur lura mid-dikjarazzjoni tiegħu ta' sfiduċja lejn il-Gvern ta' Laurence Gonzi. Imma tul il-programm Franco De Bono baqa' jsostni l-punt tiegħu u ribatta kull tentattiv ta' Edwin Vassallo. Però Dr. Joseph Muscat jekk smajtu inti, lilek kienet tgħidlek ivvota skont il-kuxjenza, ivvota skont il-kuxjenza. Biex lilek ikompli jitfak, bħal ħatab fost in-nar. Biex lilek jipprova jara. Franco De Bono insista li bil-kontra ta' dak li kien qed jimplika Edwin Vassallo mhuwiex Joseph Muscat li użah, imma ħaddieħor. All-aħjar, jien mhux nużak, Franco, ħaddieħor jista' jkun qed jużak. Ħalli noqgħod flit lura. Ħalli noqgħod flit lura x'kien ngħidlek min użani, però mhux il-kap tal-Oppożizzjoni. Dawk id-dikjarazzjonijiet għamilthom jien għax ridt tajjeb u ħaddieħor kellu joqgħod attent li ma nasalx f'dak il-punt li kolli nagħmel dawk id-dikjarazzjonijiet. Edwin Vassallo prova jwissi lil Franco De Bono li jekk jgħaddi l-vot ta' sfiduċja fil-Gvern, Franco De Bono mhux se jkun jista' jkompli l-ħidma tiegħu. De Bono wieġbu b'dan il-mod. Perek dawn l-affarijiet kellhom isiru ma sarux, titfax obbligu fuq. Saħansitra Edwin Vassallo qal lil Franco De Bono li l-bib tal-Partit Nazzjonalista għadu miftuħ għalih. Lil Franco narġa' ngħidlu il-bib tal-Partit Nazzjonalista miftuħ. Mela l-partit tajjeb għaliex ma ħax on board proposti li kilt Grizmeja ngħidhom. Id-dikjerazzjoni ta' Edwin Vassallo li l-bib tal-Partit Nazzjonalista għadu miftuħ għal Franco De Bono tistona mal-istqarrija tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li l-istess Edwin Vassallo huwa parti minnu. Stqarrija illi akkużat lil Franco De Bono bit-tradiment. Dell-istqarrija ħadd m'għandu dritt jitradixxi. Meta kellkom bil Edwin, kellkom bil x'aktar sakemm il-grupp sa jitkellem fuq illi sakemm owejja Edwin. Owejja Edwin. Iddawwarx id-diskors. Qed iddawwar id-diskors inti. L-istqarrija tajt ċar. L-istqarrija tajt dak li hawn miktub. L-ewwel jiena l-punti li qajjimt kollha in line mal-kredu tal-Partit Nazzjonalista. Kollha kemm huma. Mela mal-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista qegħdin hemm. U mal-prinċipju wkoll. U mal-kunċett. Mela jistgħu jsiru daw allura. Tal kellhom isiru, kellhom ukoll il-line mal-ġurament li ħadd lejn il-Kostituzzjoni. Franco De Bono qal li l-Partit Nazzjonalista qabel ma jgħidlu li l-bieb huwa miftuħ għalih kellu jkun ħafna iktar sensittiv għall-uġigħ tan-nies. Jien qiegħed fis-sewwa u ngħidha buċċi minn quddiem.